f'dan il-bulletin mediku dwar il-COVID. Jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni, il-bira ħamilna 3049 tests u minn dawn irriżultaw 96 każ ġdid li huwa pożittiv. Bekk it-total ta' każijiet huwa ta' 9501. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ li totali kellna 132 cases li fiequ, allura t-total ta' nies li fiequ issa sa mill-bidu tal-pandemija hija ta' 7297. U t-total ta' każijiet attivi li għandna bħalissa huwa ta' 2076. Kien ħarsu lejn l-imwiet kellna 128 imwiet, però mill-bira ħlaw kellna iktar imwiet, infatti kellna 4 imwiet oħra, allura t-total jiġi ta' 132. Kellna l-ewwel każ ta' anzjana ta' 85 sena li kienet konfermata pożittiva għal COVID-19 fit-13 ta' Novembru u mietet il-bieraħ fil-għaxija fl-isptar Mater Dei. Kellna wkoll anzjan ta' 73 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fl-20 ta' Novembru u miet aktar kmieni llum fl-isptar Mater Dei. It-tielet każ huwa ta' anzjan ta' 72 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fit-22 ta' Novembru, miet iktar kmieni llum fl-isptar Mater Dei, u r-raba' każ kien ta' anzjan ta' 81 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fis-26 ta' Novembru u miet iktar kmieni llum. Bekk it-total ta' imwiet huwa ta' 132. Kien ħarsu mill-aħħar bulletin mediku li kellna bħallum ġimgħa kellna 24 imwiet li kien ħarsu lejn l-imwiet, nħarsu l-latajiet ta' dawn l-imwiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa. Kellna 2 persuni ta' etajiet bejn 60 u 69 sena, 10 persuni bejn 70 u 79 sena, 10 persuni oħra ta' etajiet bejn 80 u 89 sena u 2 persuni il-fuq minn 90 sena. Kondoljanzi mal-raba u familjari ta' dawn il-persuni. Is-sitwazzjoni ta' nies li għandna fl-isptarijiet hija li bħalissa għandna 194 patients li qegħdin jiġu kurati f'diversi sptarijiet li għandna. Fatti fl-ITU għandna 20 persuna li dan jinkludi 5 persuni li kienu rikoverati, però qegħdin jibqgħu jingħataw it-trattament fl-ITU. Għandna 10 persuni oħrajn fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei, għandna 38 persuna fil-wards l-oħra li għandna f'Mater Dei li huma attrezzati għal COVID, 22 persuna f'Boffa, 18 persuna St. Thomas, 9 persuni Caring Grek, 71 persuna fil-Good Samaritan u għandna wkoll 6 persuni inkluż persuna li qiegħed fl-ITU fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Bħalma qegħdin naraw n-numri ta' każijiet dejjem tilgħal fuq u anke jekk inħarsu lejn it-total mill-bidunet qegħdin naraw li kellna ħafna fluzzjonijiet bejn żmien li kienu kun qed għaddej fejn kellna peaks f'ċertu żminijiet, però kien ħarsu lejn l-aħħar ġimgħat issa qegħdin ikollna stabilta fin-numru ta' każijiet. In-numru ta' każijiet xorta mhuwiex baxx, importanti din li nifhmuha li bħala moving average qiegħed ikun ta' 121. Naraw fluctuations minn ġurnata l-oħra, però on average jekk tħares lejn l-aħħar ġimgħa kien ta' 121. Is-sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani għada qiegħda hemmhekk fejn għandna 7 djar tal-anzjani fejn qed ikollna każijiet li bil-mod xorta qegħdin jibqgħu jiżdiedu, però n-numru ta' każijiet f'dawn id-djar mhux qed jiżdied daqshekk rapidu bħalma kellna sitwazzjoni f'dik id-dar ta' San Giuseppe. Għaliex ukoll f'dawn id-djar tittieħed mill-ewwel l-azzjoni biex jiġu iżolati dawk il-persuni li huma pożittivi u anka li jkun hemm il-kwarantina ta' dawk in-nies li jkunu f'kuntatt. Baqa' għaddej ukoll importanti ħafna li t-testjar regolari tal-istaff u anka tar-residenti fid-djar kollha. U fokus ukoll f'dawn id-djar fejn hemm dawn iktar tifqijat hemmhekk isir it-testjar iktar regolari wkoll biex l-ewwel każijiet li jkun hemm jiġu maqbuda mill-ewwel.
Is-sitwazzjoni fil-komunità hija li għadna dejjem numru ta' clusters li huma relatati mal-household stess tal-persuni. Infatti kellna 140 persuni li huma involuti f'clusters li huma relatati mad-djar stess. U nerġa' nappella lil pubbliku biex noqogħdu attenti fid-djar tagħna stess, speċjalment meta jkun hemm każ pożittiv. Importanti li dawk in-nies ta' madwar il-persuna, jekk il-persuna ħajibqa' jiġi kurat fid-dar, importanti ħafna li dawk il-ġranet li il-persuna ħajkun qed f'iżolazzjoni. Ġeneralment huwa total ta' 14 il-ġurnata, però l-iktar li jkun hemm infettiv huwa fl-ewwel ġimgħa. Allura importanti ħafna li mek nieħdu l-miżuri fid-dar stess ħalli kemm nistgħu nevitaw li jkun hemm il-komplament tal-familja li tiġi affettwata, speċjalment jekk fl-istess dar ikunu qegħdin jgħixu nies oħrajn li huma anzjani jew ikella ikollhom kundizzjonijiet mediċi. Huma affarijiet li jistgħu jsiru fid-dar li tevita li l-persuna jkun qed jiltaqa' mal-komplement tal-familja billi hu jkollu kamra tas-sodda għalih jekk jista' jkun ikollu kamra tal-banju għalih ukoll. Dawn huma importanti ħafna biex nevitaw li jkun hemm firxa minn persuna l-oħra. Nifhmu li ħafna jgħidulna li inti sa meta ġie konfermat il-każ dan ikun għadek ma tkunx taf u allura diġà kien hemm espożizzjoni. Però la darba inti ssir taf imbagħad tista' tevita għaliex irridu niftakru li l-exposure għal dan il-virus huwa kumulattiv, jiġifieri iżjed ma inti jkollok exposure, iżjed ħajkollok ċans li inti tieħu il-marda. Allura importanti li aħna nieħdu ħsieb speċjalment fejn ikun hemm każi li huma pożittivi. Qed ukoll baqalna xi każijiet fuq il-postijiet tax-xogħol fejn ukoll hemm ħafna x'jista' jsir fejn persuni li jkunu ma jifilħux ma jmorrux għax-xogħol. Nifhmu li bħalissa hemm viruses oħrajn li qegħdin jiċċirkulaw, jiġifieri jista' jkun ma jkunx il-COVID, però xorta bħalma rridux inferxu l-COVID ma rridux inferxu viruses oħrajn. U anka il-miżuri għandna l-standards li qegħdin ippubblikati fuq il-website tagħna biex hemmhekk intkom tkun tistgħu issegwu anke bħala employers dawk il-miżuri ta' mitigazzjoni li tistgħu tieħdu biex tevitaw trasmissjoni fuq il-post tax-xogħol ukoll. U qatt qed ikollna social gatherings fejn ukoll ikun hemm nies li jiltaqgħu ma' xulxin u hemmhekk ukoll jiżviluppaw xi clusters. Il-każi attivi tal-COVID jirriflettu n-numru ta' każijiet pożittivi li qed ikollna u bħalma qegħdin taraw hekk minn din il-figura qegħdin naraw li dan l-aħħar qed ikollna l-aħħar ġimgħat numru stabbli ta' każijiet li huma attivi. Għawdex ukoll qed ikollna l-każijiet bħalma dejjem kellna u bħalissa mill dawk li għandhom residenza f'Għawdex għandna 75 persuna mill-każijiet attivi li huma minn Għawdex. Kien ħarsu lejn l-etajiet tal-persuni f'din l-aħħar ġimgħa, qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna kienu bejn etajiet bejn 25 u 44 sena. U jekk inqabblu x'ġara din il-ġimgħa ma' dak li kien qed jiġri fil-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li qegħdin nerġgħu naraw żieda f'dawk l-etajiet ta' anzjani li qegħdin jiġu affettwati. Minnhom li jiġu riflessi minn dawk il-persuni li qegħdin jiġu affettwati mid-djar tal-anzjani, però wkoll anke qed ikollna numru ta' anzjani li qegħdin fil-komunità u hawnhekk nerġa' nappella l-anzjani u dawk in-nies li għandhom mart kroniku biex jieħdu ħsieb li joqogħdu attenti fejn huma jmorru jekk huma għandhom il-vera bżonn u dejjem jażlu postijiet u ħinijiet fejn inaqsu ċansis li huma jiltaqgħu ma' ħafna nies oħrajn. U għalhekk importanti wkoll li dejjem nieħdu l-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna fuq il-postijiet. Bħala eta average hija ta' 44 sena minn dawk il-każijiet li kellna din il-ġimgħa. Bħalma rajna l-mortalità sfortunatament ukoll hija stat ta' fatt li qed ikollna numru ta' każijiet li qegħdin jitilfu ħajjithom minħabba l-COVID. U aħna l-għan tagħna huwa li kemm nistgħu innaqsu r-rata ta' trasmissjoni u kemm nistgħu nipproteġu lil dawk in-nies li iktar jistgħu jiġu affettwati biex propju innaqsu kemm il-morbidità, jiġifieri n-nies li jkollhom jimirdu u dawk li jidħlu l-isptar, imma anke wkoll li kemm nistgħu nżommu r-rata ta' imwiet baxxa. Aħna lina kull mewt hija telfa u nista' maġna wkoll għall-familjari kollha tan-nies id-dieqa li wieħed ikollu meta jmut u allura kull wieħed minna għandu responsabbilta
li aħna nieħdu l-miżuri meħtieġa biex nipproteġu lil dawn in-nies li qegħdin imutu. Infatti l-maġġor parti tal-każijiet jekk tħares lejn l-etajiet li kellna qegħdin naraw li hemm dista' kbir fejn naraw li kellna ħafna mwiet speċjalment fl-irġiel ta' età bejn 75 u 84 sena. Nkomplu blit-testjar, hija strateġija li bdejna mill-bidu, Malta kienet waħda minn dawk il-pajjiżi fejn mill-ewwel saħħaħna aħna l-testjar tagħna. Fil-bidu konna nagħmlu t-testjar billi mmorru fid-djar. Però hemmhekk mill-ewwel rajna li aħna ridna nżidu għalhekk infetħu l-ħabs. U iżjed ma konna għaddejjin matul dawn ix-xhur aħna bqajna niftħu iktar ħabs biex inkun nistgħu nrestqu iktar das-servizz lill-pubbliku u nappella għal dawk in-nies li għandhom is-sintomi jew inkella iħossu li kienu f'xi post fejn setgħu kienu f'riskju biex ikellmuna fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom dan it-test. U għandna l-testjar permezz tal-PCR kemm f'Malta u anka f'Għawdex ukoll. U aħna wkoll żidna l-testjar bir-rapid testing u dan huwa importanti wkoll fejn aħna nkun nistgħu jkollna riżultati f'ħin qasir u dawk il-każijiet li jiġu pożittivi permezz tar-rapid testing hemmhekk nkun nistgħu mbagħad nirrepetuh permezz tal-PCR biex aħna nkun nistgħu nikkonfermaw dan it-test. U aħna għandna s-servizz tar-rapid testing minn Boffa li huwa speċifikament propju qiegħed fuq rapid testing. Issa l-ajruport ukoll qlibna għal rapid testing u wkoll fil-ħab li għandna f'Għawdex ukoll qegħdin noffru wkoll hemmhekk ir-rapid testing. Biex isir rapid testing iċċemplu 111 u jkun jistgħu jibbukjawlkom ukoll. Nfakkarkom li rridu nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' prevenzjoni. Il-mezzi ta' prevenzjoni għaliex dawn huma li nafu kif jinfirax il-virus biex aħna nkun nistgħu innaqsu ir-riskju ta' trasmissjoni bejn persuna u oħra. Id-distanza fiżika bejn persuna u oħra huwa importanti ta' 2 metri, niftakru. X'in nkunu qegħdin barra mid-dar tagħna, inti żomm f'moħħok li int ma tistax tersaq qrib lejn persuna oħra iktar minn 2 metri, kemm tista' żomm il-bogħod, żomm il-bogħod. U anka l-liġijiet qegħdin hemmhekk biex ikun nistgħu nipproteġukom. Ftakru wkoll li issa ġie mġeddet ukoll dak l-avviż legali fejn il-bars u l-każini ħajjibqgħu magħluqin tul ix-xahar kollu ta' Diċembru fejn imbagħad aħna nkun nistgħu wkoll la jasal dak iż-żmien nagħmlu evalwazzjoni tas-sitwazzjoni. U l-liġi ta' massimu ta' 6 persuni li jkunu flimkien hija importanti ħafna għaliex dan hemmhekk tkun qed tirregola wkoll il-numru ta' nies li jistgħu jiltaqgħu ma' xulxin. L-użu tal-maskri issa ħafna qed jindara, meta anke tħares fit-toroq naraw li l-maġġor parti tan-nies jilbsuha, nfakkarkom nilbsuha imma importanti ħafna li nilbsuha sew li tkun qed tagħti l-imnieħer il-ħalq u li tidħol taħt il-geddu. U nappella n-nies nara ħafna nies li sfortunatament il-ħin kollu jkunu qegħdin jirranġaw il-maskra. Importanti li l-maskra li tilbes tkun maskra li tkun tiġik tajjeb. Jekk il-maskra tiġi kbira ovvja li inti ħatkun qiegħda toqgħod tinżel taħt l-imnieħer. U allura inti bil-fors tkun qiegħed missa. Meta tkun qiegħed miss il-maskra tkun qiegħed tikkontamina lilek innifsek u dak ta' madwarek. Jiġifieri nappellalkom biex tkunu qegħdin taraw li l-maskri li tilbsu ikunu qegħdin jiġukom tajjeb u li jkunu qegħdin jiffitjaw tajjeb madwar il-wiċċ tal-persuna. Jekk ikollok għal xi raġuni bżonn li tneħħi l-maskra, importanti li tagħmel is-sanitizer u mbagħad terġa' tilbisha u mbagħad wara terġa' tagħmel is-sanitizer. U nfakkarkom li dan huwa b'avviż legali l-obbligu li jintlibsu l-maskri. U l-hand hygiene jibqa' hemmhekk importanti ħafna li aħna naraw ukoll li l-mezz ta' hand hygiene qiegħed jevita ħafna infezzjonijiet oħra. Infatti ħafna pajjiżi li qegħdin jaraw li qed ikun ukoll prevenzjoni għal ħafna mart infettivi ieħor li hija xi ħaġa li hija tajba u jalla li din nibqgħu nżommu anke wara li eventwalment jgħaddi l-COVID. Barra l-miżuri ta' li għandna mill-post għandna wkoll il-miżuri biex aħna nevitaw li jkun hemm
iktar influss ta' każijiet minn barra minn Malta, niftakru li hemm ħafna pajjiżi oħrajn li għandhom rati għolin ħafna iktar minn tagħna, allura rridu nipproteġu u għalhekk hemm dik il-leġiżlazzjoni biex in-nies li ġejjin minn postijiet fejn għandhom rata ta' positivity li hija għolja dawn iridu jġibu test magħhom minn barra. Dawk li ma jġibux li bat wara qed ikun hemm isu nofs minn dawk il-nies li qegħdin jiġu li ma jġibux test magħhom aħna hemmhekk nagħmluhom ir-rapid test fl-ajruport li dan huwa importanti ħalli jekk ikun hemm nies li jkunu pożittivi, hemmhekk aħna mbagħad dawk nkunu qegħdin niżolawhom ħalli jekk nevitaw li jkun hemm trasmissjoni f'Malta. Il-lista ta' pajjiżi tiġi evalwata skont ukoll x'ikun qed joħorġu jirrapportaw il-pajjiżi stess u aħna dejjem qegħdin navalwaw is-sitwazzjoni u anke naraw dawk il-pajjiżi fejn aħna għandna nżidu ma' din il-lista tal-Amber Countries u minn nofs il-lejl tal-lejla propju tkun qiegħda tiġi amendata din il-lista fejn ħanżidu l-ajruporti tal-Italja fejn huma l-ajruporti kollha tal-Italja ħlief Sqallija u Sardinja. Il-Portugal ukoll għandna l-ajruporti kollha li issa ħajkunu qegħdin jiġu miżdieda wkoll u jekk inħarsu lejn l-Ingilterra peress li kien hemm firxa madwar l-Ingilterra kollha, hemmhekk issa żidna wkoll l-ajruporti kollha tal-Ingilterra. Jiġifieri kull min ġej minn din il-lista kollha li qegħdin taraw hawnhekk iridu jġibu test magħhom, inkella jiġu ttestjati fl-ajruport u dawk li jirrifjutaw li jiġu ttestjati jekk ma kellhomx it-test jitpoġġew f'kwarantina. Infatti aħna dawn it-tests bħalma rajtu issa bir-rapid tests komplejna nżidu iktar u infatti f'dil-ġimgħa kellna 810 tests li għamilna u minn dawn sibna 5 li propju ħarġu pożittivi. Il-maġġor parti tal-każijiet kellna mill-Awstrija, kellna wieħed mill-Ġermanja, 2 u 3 mill-Italja. Fakkarkom li aħna għamilna ċentri tal-testjar biex nkun nistgħu naqbdu l-każijiet mill-ewwel. U dik kienet l-istrateġija li ħadmet f'Malta anke l-evidenza turi ċara li xi ħadd li huwa bis-sintomi jew inkella xi ħadd li anke m'għandux sintomi jissuspetta li kien f'post fejn seta' kien f'riskju ejjew ċemplu l-111 u aħna nkun nistgħu nagħmlulhom it-test. U hekk inti tkun tista' tidentifika lilek innifsek jekk intix pożittiv jew le, nkun nistgħu nagħtuk il-kura u jekk hemm nies oħrajn li jistgħu jkunu iktar friskju fid-dar miegħek, hemmhekk nkun qiegħed nipproteġuhom ukoll. Aħna bqajna għaddejjem bil-contact tracing tagħna u l-case management u ukoll rridu nkomplu nsaħħu l-contact tracing permezz tal-app li għandna, ġifieri hemm min jista' jiddownloadja din-app nerġa' nappellalkom biex tiddownloadjawha. Infatti sa issa aħna kellna 85,204 li downloadjawha li huwa 17.6 tal-popolazzjoni ta' digital age. U kellna 371 persuni li kienu pożittivi u daħlu l-app fil-mobile tagħhom. Ringrazzjakom ta' l-attenzjoni. Welcome everyone to the COVID Medical Bulletin. We have performed 3,049 tests yesterday, and out of these we have found 96 new cases. So the total number of new cases is 9,501. We have also a number of people who have recovered, which is 132, so the total number of recovered persons is 7,297. We have had 128 deaths which are reported, however, over the night. And this morning we had another 4 deaths, so the total number of deaths is 132. I would like to appeal to everyone that we are in a scenario of the pandemic whereby we are seeing ongoing transmission within the community, similarly to other countries. From the health authorities and various other authorities, we are doing our best to control the situation by offering testing to all those people who have symptoms or have suspicion that they could have been at risk. So please call 111, come forward, and we will test you. We are offering all the services that we have in terms of availability of hospitalization for those people who need it.
And from the public health aspect, we are doing our utmost in case management, identifying the possible sources of the outbreak, and also doing contact tracing so that we will be able to contain the situation. I appeal to everyone to heed the preventive measures, including physical distancing, hand washing and sanitization, which is very important, and the use of masks. Thank you, everyone. Naddu għal mistoqsijiet. Good afternoon, Professor Gauci. I'm Laura Calleja from the Malta Today. The opposition has raised concerns about the Good Samaritan Hospital, but so have family members to Malta Today. Some of the concerns include that the beds are not 2 meters apart, that patients do not have place to walk around, that the hospital is incredibly hard to get into contact with. Have you conducted inspections recently of the Good Samaritan Hospital? Thank you. Okay. Grazzi ta' din l-mistoqsija, infatti il-Good Samaritan tfakkarkom li dan huwa post li propju qiegħed joffri servizzi tiegħu għal dawk il-pazjenti li huma pożittivi li kien qegħdin imorru mid-djar tal-anzjani li huwa post li huwa immexxi mill-privat. Aħna wkoll minna inspections regolari f'dan il-post u anka iċċekkjajna x'inhi s-sitwazzjoni f'dan il-post. Infatti propju saret inspection dawn il-ġimgħa fejn propju anka d-distanza bejn sodda u oħra kienet ikkonfermata li kienet iktar minn 2 metri. U anka qegħdin inkoraġixxu wkoll biex kif qed tajjeb inti ikun hemm iktar kuntatt mal-relatives ta' dawn l-anzjani li hemm hemmhekk, anka llum il-ġurnata li għandna il-miżuri li inti il-mezzi li inti tista' tieħu biex propju tikkomunika mal-persuni. Good afternoon, Professor Gauci. Sam Vassallo from Loving Malta. If you could just clarify, were there 3 more virus-related deaths today? So what is the actual death toll related to coronavirus? Secondly, people are planning a protest tomorrow against COVID-19 restrictions. Are you concerned that COVID fatigue is growing? And what would you say to those looking to attend? Lastly, bars and clubs are going to be closed, but a lot of people are booking farmhouses and Airbnbs for the festive season. Is this a blind spot in legislation? And lastly, how are you going to be celebrating Christmas? Thank you. Mela, fuq l-imwiet, l-liġi rapportat huwa kellna 128 cases, però bejn il-bieraħ u dalodu kellna 4 każijiet oħra li hemmhekk allura għandna total ta' 132. Jekk inħarsu ir-rata ta' imwiet bħalma saqsejt, propju anka kif tiġi rrapportata mill-CDC fuq id-daily reports li jkun hemm il-14-day cumulative ta' per 100,000 population huwa ta' 7.5 u jekk inqabluha ma' pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea qegħdin 18 il-post f'dan il-death rate. Tajb ngħidu li l-ogħla death rate qiegħda fil-Leicester fejn hemmhekk għandek 26 persons per 100,000 population bħala death rate. Però aħna lina bħal-met kull imwiet rridu naraw kif nistgħu nevitawh. U għalhekk importanti li kull wieħed minna jieħu l-miżuri anke jekk aħna ma nkunux inħossu li aħna għandna età għolja jew inkella li aħna għandna xi kundizzjonijiet mediċi, speċjalment nappella liż-żgħażagħ, importanti li nieħdu l-miżuri meħtieġa u nevitaw li aħna stess nkun nistgħu nimirdu għaliex inti tkun qiegħed tikkontribwixxi jekk timrat għat-trasmissjoni fil-komunità u anke inti stess tkun tista' tkun qiegħed qrib xi ħadd mill-familjari tiegħek li wkoll jista' jkollu iktar riskju ta' li jidħol l-isptar jew inkella anke li jmut. Dan bħalma qed jiġri fuq il-protesti qed jiġri f'ħafna pajjiżi fejn jkun hemm ċertu persuni li forsi jkun għadhom ma fehmux l-importanza ta' li jkun hemm miżuri biex titrażżan din il-pandemija. Din hija pandemija li hija reali, qegħdin narawha qudiemna tajjeb forsi titkellmu mal-istaff tal-Public Health COVID Team biex taraw l-istejjer li għaddu minnhom il-persuni li ġew affettwati.
Tajjeb titkellmu mal-istaff li qegħdin jieħdu ħsieb il-pazjenti f'Mater Dei. Tajjeb titkellmu mal-istaff li għandna fl-intensive care unit. Miex jgħaddu dawn il-pazjenti. Tajjeb titkellmu wkoll mal-familjari ta' nies li kellhom xi ħadd li miet. Jew inkella ma' nies li qegħdin f'kwarantina, tajjeb ngħid li għandna fuq minn 4,000 persuna bħalissa qiegħed f'kwarantina. Hemmhekk nifhmu li din hija pandemija li hija realtà u li nifhmu li għandna l-vantaġġ li l-evidenza qed turina x'inhuma l-mezzi ta' prevenzjoni. U allura aħna kollha kemm aħna għandna id-dover u responsabilità li nimxu ma' dawn il-miżuri għax huwa l-uniku mod li aħna nistgħu nkunu qegħdin nikkontrollaw is-sitwazzjoni u nevitaw dawn il-ħafna nies li qed jidħlu l-isptar u l-ħafna nies li jkunu qegħdin imutu. Ftakru li kull persuna li qiegħed jokkupa sodda ġa l-isptar hija xi ħadd ieħor li jkollu bżonn dik is-sodda għal mart ieħor għax il-mart ieħor xorta baqa' għaddej. Aħna komplejna nżidu s-sodod kemm nistgħu, però iżjed mal-poplu Malti u Awċi jieħu ħsieb li jimxi mal-mezzi ta' prevenzjoni, iżjed ħankunu nistgħu noffru servizzi tas-saħħa. Fuq il-fatt li qed jibda joqrob il-miliet u anka kellna nies isaqsuna wkoll, nistgħu aħna ikollna dawk l-kliet li s-soltu kien ikollna, nifhem li aħna bħala Maltini hija sabiħa li anka matul is-sena kollha niltaqgħu, imma speċjalment fil-miliet tkun tradizzjoni li ħafna nies jistiednu lil xulxin biex jerġgħu jiltaqgħu. Hija xi ħaġa sabiħa, però mhijiex sabiħa waqt il-pandemija. Irridu nieħdu paċenzja li bħalma qattajna il-Mother's Day, bħalma qattajna l-Father's Day, bħalma qattajna l-Easter. Li ħadna ħsieb fl-ewwel phase tal-pandemija li aħna għadna lura milli nkunu qegħdin niltaqgħu flimkien, nagħmlu wkoll dan il-miliet. Ħalli bekk il-miliet nkunu qegħdin nistgħu noffru l-aħjar rigal li nistgħu nagħtu lil dawk in-nies li jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet. Jalla li kulħadd jifhem x'inhuwa r-riskju ta' din il-pandemija u jalla li aħna wkoll dan il-miliet jgħaddi u jalla jiġi ieħor li nkun nistgħu mbagħad ngawdu iktar lil dawk li huma qrib tagħna. Fuq il-miliet tiegħi huwa miliet li nista' qattaw mal-familja żgħira tiegħi għaliex nifhmu li jien nifhem ċar u anke l-familja kompletament fehmu li din hija l-pandemija u allura ħankunu qegħdin nkunu biss, familja jiena raġel u t-tifel u dak huwa li nistgħu nkunu qegħdin nagħmlu din is-sena għaliex huwa il-household tagħna biss li nistgħu propju nkunu flimkien. Ma nistgħux nirriskjaw li nkunu qegħdin nisponu lil ħadd ieħor għal riskju. Il-wara nofsinhar it-tajjeb Rose Gawċi imma Portelli minn One News. Hekk kif issa qed ninsabu viċin qed nisimgħu li l-vaċċin jinsab fil-qrib. Pajjiżna huwa mammar sabiex iżommu dawn id-dożi. Tista' telabora dwar dan jekk jogħġbok, grazzi. Infatti qegħdin naraw ħafna issa iktar clinical trials li qegħdin joħorġu iktar il-kumpaniji tal-vaccines qegħdin joħorġu r-riżultati anke fuq effectiveness li l-fatt li tara li qegħdin jirrapportaw effectiveness li huwa għoli ħafna huwa sinjal tajjeb ħafna. U aħna Malta kienet minn ta' quddiem li appellat biex isir joint procurement u anka li aħna mill-ewwel tħallna f'dan il-joint procurement li bażikament li jiġri għall-Unjoni Ewropea tingħaqad flimkien biex l-Unjoni Ewropea tkun qed tagħmel dawn l-agreements mal-kumpaniji infatti sa issa għamlet diġà 6 agreements ma' 6 kumpaniji differenti l-Unjoni Ewropea u lura hemmhekk inti għandek il-member states li jkunu qegħdin jibbenefikaw kollha kemm huma. U bħalma qegħdin taraw ukoll issa la darba il-vaccines mbagħad jiġu liċenzjati u mbagħad bil-mod il-mod jibdew jiġu numru ta' vaccines lil pajjiżi biex propju ukoll dawn jibdew jitlaqmu skont l-istrateġija li qiegħda tkun żviluppata għal kull pajjiż. Però l-Unjoni Ewropea diġà wkoll ħarġet ukoll il-pariri li l-ewwel lots ta' vaccines inti tkun qatt tagħtihom l-iktar lil healthcare workers u n-nies li jkunu fuq il-front line u lil nies li iktar ikunu f'riskju li jkollhom iżjed komplikazzjonijiet u mwiet. U allura aħna wkoll Malta preparati biex strateġija wkoll biex aħna ikollna kemm
fejn dawn ħajinżammu sakemm inti tkun qiegħed tqassamhom, ukoll il-mod tal-istrateġija kif ħajitqasmu, kif ukoll il-database biex inti ikollok ukoll ir-rendi kont ta' lil min inti tajt il-vaccines u anka la darba nafu li hemm il-vaccines li ħajkollhom bżonn żewġ dożi anka biex inti terġa' sejjaħ lil persuna għat-tieni doża. Dan huwa punt importanti ħafna bħalma dejjem ħdimna aħna biex ikollna investigazzjoni tal-każijiet biex ikollna sodod biex nieħdu ħsieb il-pazjenti biex aħna nagħmlu l-contact tracing ukoll dan huwa punt importanti u kruċjali bil-pjanijiet tagħna kollha alla darba jkollna l-vaccin. Infakkar li il-mezzi ta' prevenzjoni anke alla darba nibdew nlaqmu jridu jibqgħu hemmhekk. Jridu jibqgħu hemmhekk għaliex niftakru li l-vaccines ħajbqgħu ġejjin. Ikollna għandna biżejjed bħalma ukoll hemm l-agreement mal-Unjoni Ewropea għall-popolazzjoni kollha, però dawn ikunu qegħdin ġejjin bil-mod u bil-mod il-mod ikunu qegħdin tlaqmu il-Maltin kollha. Il-Għan nofsinhar tajjeb, Professor Gawċi, sa' minn Kassar minn Net News, żewġ mistoqsijiet jekk ma jimpurtax. Waslunna rapporti ta' residenzi ta' anzjani illi minnhom qegħdin jaċċettaw anzjani, minnhom jaċċettaw relatives li jżuru l-anzjani u oħrajn illi qegħdin meta jmorru relatives għal dawn l-aħħar ġimagħtejn jew tlieta qed jgħidulhom illi l-bibien magħluqa. L-mistoqsija tiegħi jekk hemmx xi standards partikolari x'inhi ir-raġuni li ċerti homes qed jaċċettaw u ċerti homes oħrajn le. U mistoqsija oħra, għamilt referenza fl-aħħar tal-preżentazzjoni tiegħek inti dwar id-distanza ta' metri, gruppi ta' 6 fil-bus stops, eċetera, inkluż fil-bus stops, eċetera, imma ħadd ma qed jagħmel referenza jew ftit li xi qed nisimgħu dwar il-karozzi tal-linja. Għandi d-dubji tiegħi kemm fil-karozza tal-linja ikun hemm verament id-distanzi meħtieġa. Orrejt kulħadd ikun libes il-maskra, però id-distanzi ma nafx kemm qegħdin hemmhekk. X'qed jiġri f'dik is-sitwazzjoni? Fatti, fuq id-djar tal-anzjani aħna kif rajna, kif għaddit l-ewwel wave u mbagħad bdejna naraw li reġgħu ħajbdew jiżdiedu l-każijiet mill-ewwel tajna l-parir l-djar tal-anzjani li rridu nieħdu mill-ewwel miżuri billi inti tnaqqas iċ-chances li jidħollok il-virus f'dawn id-djar. Nifhmu li meta inti għandek dar tal-anzjani li għandek l-anzjani li qegħdin fil-post, bażikament inti dawn il-virus ħajjidħol jew mill-istaff jew inkella mir-relatives. U għalhekk mill-ewwel aħna konna tajna l-parir li jitwaqfu li jidħlu il-viżitaturi, il-relatives fid-djar tal-anzjani u dawn ikunu qegħdin jaraw biss minn wara il-perspex. Ġifieri dik hija direttiva u dak għandu li jibqa' jiġri huwa bħalissa iktar ħafna importanti l-fatt li għandna di trasmissjoni fil-komunità. Fuq tal-linja aħna wkoll mill-ewwel ħriġna wkoll dawk l-standards li wkoll qegħdin ippubblikati fuq il-website fejn inti tkun qed tara x'inhuwa n-numru ta' nies li jistgħu jabbu il-basis. Li huwa numru li huwa inqas minn dak li l-basis konna nafu bihom li jkunu qegħdin jabbu qabel ma kienet il-COVID. U hekk ukoll naraw li n-nies minn Transport Malta jagħmlu wkoll għandhom delegated authority anke mill-Public Health Act biex huma wkoll ikunu qegħdin jagħmlu inspections fuq il-basis u jaraw li propju l-basis ma jkunux qegħdin jabbu iktar nies milli propju huma indikati skont l-standards. Anka fuq meta nkunu qegħdin jistennew fuq il-kju importanti li żommu d-distanza 2 metri l-botu li dejjem għandhom jintlibsu l-maskri. U ftakru wkoll li fuq il-basis obbligatorju wkoll li jintlibsu l-maskri ilha mill-bidunet dik u anka li huwa importanti li anke inti kif tinżel minn fuq il-bass dejjem tuża l-hand sanitizer ħalli jekk inti tkun missejt ma' x'imkien li seta' messu xi ħadd ieħor importanti li tintuża l-hand sanitizer. Well, of-sinar tajjeb, Prof. Gawċi, Jessica Arena mit-Times of Malta. Professor, xtaqt insaqsik fuq l-istaġun tal-influenza. Nafu bdieċ u s-sitwazzjoni x'inhi s-soltu f'dan iż-żminijiet ikun naqsu outlook se nistennew f'Jannar u kif inbidlet minħabba l-COVID. Grazzi. Influenza nfaħni aħna bħal snin oħrajn nibqgħu nagħmlu monitoring permezz ta' sentinel surveillance tal-influenza u anke nkunu qegħdin nagħmlu l-testjar ta' ftit nies li jkunu qegħdin fil-komunità u anke ta' dawk in-nies li jkunu qegħdin jidħlu l-isptar b'sintomi respiratorji kemm nagħmlu tal-COVID imma wkoll ikunu qegħdin nagħmlu tal-influenza. Bħalissa għadna ma bdejniex naraw dak in-numri ta' influenza li tkun qegħdin naraw is-soltu l-probabilità hija minħabba li l-maġġor parti tal-pubbliku qegħdin isegwu l-miżuri ta' maskli, l-użu ta' sanitizer, allura dawn bħalmet ikunu qegħdin jevitaw
propju li inti kollok firxa ta' ħafna virusi oħrajn. Infatti jekk inħarsu lejn l-Awstralja raw li l-istaġun tal-influenza kien ħafna inqas każijiet milli kienu qegħdin jaraw fl-istaġuni ta' qabel. U dan huwa rifless ta' mezzi ta' prevenzjoni li qegħdin nieħdu li jkun tajjeb kemm għall-COVID imma anke l-virusi oħrajn. U allura minn hawn appella lin-nies biex nibqgħu nsegwu dawn il-miżuri ta' prevenzjoni għaliex il-fatt li kollok in-nies bl-influenza għandek ir-riskju li bħalma konna qegħdin naraw kull sena li inti kollok nies li jidħlu l-isptar. U allura jekk aħna ħankomplu naqsu ir-rati tal-influenza hemmhekk ħatkun ta' benefiċċju wkoll biex aħna innaqsu l-burden li jkollna fuq l-isptarijiet tagħna. Insellimlek profs. X'tat insaqsik x'taqsew diġà kollegi tiegħi. Jiġifieri fil-miliet il-familji ma jistawx jitħaltu ma' xulxin, jiġifieri il-household, jekk hemm familja terba, ma jistawx jitħaltu ma' oħrajn biex tkun ċara. U t-tieni mistoqsija fuq din jekk jogħġbok, għabiex il-messaġġ ikun ċarax ħafna tistaqsu u ħadd ma jaf qis id-direzzjoni. Ħajsir kontroll, kollega tiegħi saqsik hawn min qed jikri farmhouse jew xi post stabbilimenti oħra. X'kontrolli se jsiru bħalma saru ovvjament miżuri oħra kontra barjiet u każini, eċetera, biex dawn ma jinkisrux u ma jiġux infettati aktar nies. Jekk għandekx ukoll figuri ta' kemm ingħataw multi din l-aħħar ġimgħa minn spezzjonijiet illi saru, u t-tielet ħaġa qed isir ovvjament is-sanitizer qed jintuża l-ħin kollu. Però dan jista' wkoll jagħmel ħsara flit u forsi n-nies ma jindunawx jekk ikollok sim dan jista' jkun ta' periklu. Forsi gwida min-naħa tiegħek biex wieħed joqgħod attent li ma jkollux sim fl-idej li jista' ovvjament ikkawżi iktar ħsara. Grazzi. Infatti, bħalma tajjeb issa li jkun hemm preparamenti għal-miliet, aħna rridu nifhmu li qegħdin fi żmien tal-pandemija. Allura il-parir tal-awtoritajiet tas-saħħa huwa ċar li għandna nillimitaw il-kuntatti ma' dawk in-nies li jgħixu fl-istess dar. Għaliex jekk inti ħadd istieden fid-dar tiegħek il xi ħadd minn barra d-dar tiegħek hemmhekk tkun qiegħed iżżid ir-riskju li dak il-persuna jista' ikollu l-COVID u allura jiġi trasmess. Niftakru wkoll li meta xi ħadd ħajkun qed jistieden xi ħadd fid-dar tiegħu għall-ikel, hemmhekk inti ma tkunx qed tuża l-maskri, allura l-mezzi ta' protezzjoni ma jkunux qegħdin hemmhekk u r-riskju huwa ħafna iktar. Allura huwa l-messaġġ ċar li aħna naraw kif nistgħu ingawdu il-miliet ukoll, però nevitaw li ikollna xi traċedji ta' nies li sfortunatament ikunu esposti għal riskju bla bżonn. Niftakru li ħafna mill-anzjani qegħdin ikunu protetti fid-dar tagħhom, allura jekk aħna ħankunu qegħdin nisponuhom għal nies oħrajn li jkunu qegħdin fil-komunità hemmhekk nkunu qegħdin impoġġuhom f'riskju. Għalulna wkoll li hemm nies li forsi qegħdin jippjanaw jew ikelha diġà krew forsi postijiet ta' farmhouses u forsi beħsiebhom jiltaqgħu iktar minn familja waħda, iktar minn household waħda, hemmhekk bħalma qed hemmhekk ikunu qegħdin jesponu lil xulxin għal riskju għax il-fatt li inti tkun qiegħed tiltaqa' ma' nies li huma barra l-household tiegħek hemmhekk inti tkun qed tesponi lilek nifsek għal riskju. Aħna l-kontrolli mhumiex fil-djar individwali tal-persuni għal-liġi hija ċara li qiegħda bars ikunu magħluqin u kontrolli fuq snack bars, però fid-dar privata tal-persuna ir-responsabilità hija ta' dawk il-persuni li huma jieħdu l-kontrolli u mezzi meħtieġa biex nevitaw li nkunu qegħdin nesponu nies oħrajn. Fuq il-hand sanitizer, hand sanitizer huwa 70% alkohol, jiġifieri li jista' jagħmel li forsi li dejn jixxuttaw u allura importanti li aħna nkun nistgħu nużaw ukoll xi hand creams biex dak il-persuni li jibdew jaraw xi effett hemmhekk inti tkun tista' tnaqqas mill-impatt. Però jekk inti għandek fil-viġinanza sink sapunu bl-ilma, dak huwa tajjeb ukoll. Ġifieri l-ewwel ħaġa li naraw jekk inti għandek fejn tista' taħsel idejk bis-sapunu bl-ilma, taħsel idejk bis-sapunu l-ilma u jekk inti tkun f'post fejn inti m'għandekx dak l-availability, kun tista' tuża sanitizer li huwa bl-alkohol. Fuq ċitazzjonijiet aħna għajna għaddejjin hemm diversi entitajiet li qegħdin għaddejjin bl-enforcement, fosthom l-Environmental Health Officers li dawn qegħdin iduru fuq dawk in-nies li qegħdin f'kwarantina. Infatti sa issa mill-bidu għamilna 75,444
inspections u għamilna citations kellna 206 għal dawk il-persuni li qegħdin f'kuntatt li kienu qegħdin f'kwarantina u kellna 56 għal dawk il-persuni li kienu pożittivi. Kellna wkoll fuq mitigation measures kellna 18,779 u minn dawn kellna ċitazzjoni ta' 115. Fuq maskli minna ħatana għamilna 1,407 u minnem kellna ċitazzjoni ta' 164. Pero nfakkar ukoll li barra dawn hemm ukoll l-inspections li qegħdin isiru minna tal-leża, hemm inspections ukoll bħal ta' Transport Malta li qegħdin isiru wkoll fuq il-buses u anka l-inspections li qegħdin mill-MTA u anka ukoll l-għajnuna min-naħa tal-Pulizija. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom u anka nerġa' nappella lil pubbliku biex nieħdu ħsieb li issa ilna dejjin xhur f'din il-pandemija rajna ħafna nies li jagħmlu ħafna sagrifiċċju u nista' nifhmu. Aħna bħala frontliners min-naħa tal-awtoritajiet qegħdin hemmhekk biex aħna dejjem naraw li huma l-aħjar miżuri f'dawk il-sitwazzjonijiet li qegħdin fihom u nappella l-pubbliku biex kulħadd jieħu ħsieb. Ejn nipproteġu lilna nfusna, ejn nipproteġu l dawk ta' madwarna u kollha kemm aħna bħala Maltin u Għawċin inkomplu żommu s-sitwazzjoni kemm jista' jkun b'numri li huma kemm jista' jkun żommuhom baxxi u anka li naqsu n-numru ta' nies li jidħlu l-isptar u n-numru ta' nies li qegħdin imutu. Għaliex il-predikazzjonijiet li qegħdin iħarsu lejhom anka il-modeling li qed isiru mill-ECDC jew mill-IHME hija li n-numri jistgħu jiżdiedu u kull wieħed minna jista' jagħti kontribut biex dawk in-numri nnaqsuhom. Grazzi.